Infetaħ uffiċjalment iċ-ċentru tal onkologija Serant Nimamo, ċentru li huwa mamul minn 113 il sodda u li diġà beda jilqa pazjenti tal-kanċer. Is-Segretarju parlamentarja Saħa saħħa Chris Fern iddeskriva din il-ġurnata bħala waħda importanti e kif dan il-post qed jagħti messaġġ ċar dwar x'inhi l-viżjoni tal-Gvern. Dinija l-isfida l-Kanċer jisir xaħġa li titfejja. Għaldaqstant il-Gvern sejvara Pjan Nazjonali ġdijt dwar il-Kanċer. Is-sena d-dihla. Is-sena li ġejja ħankunu għedin n Il-Kampanja Nazzjonali u l strategija Nazzjonali għal kontra l-kancerija. Stateġija li jett naħdmu fuqa bħalissa hija strateġija holistika biex nistgħu nistaw nagħtu l-aħjar kura bl medicini, medċini u blaħjar trattament il-pazjenti tagħna. Il-Ministru għas-Saħa Konrad Mizzi fakkar li l-pazjenti li jiġu f'dan iċ-ċentru diġà jkunu għaddin minn momenti diffiċli. U għalhekk huwa fidmir tal-Gvern li joffri laqwa ambjent u servizz. Spjega koll li l-għanħħari u l-viżjoni tal-Gvern huma li kol sptarijiet u ċentri tas-saħħa ta' kwalità b'servizzi li jixirqu lil pazjenti strateġija li hija bbażata fuq il-prinċipju bażiku tal-ħtiġijiet tal-pazjenti. Il-Ministru mit-tizit jajt li jinsab konvinti li huwa possibbli li naslu f-situazzjoni fejn kullħalt kollu għacċess l kura fi servizzi ta' saħħa fi zmin raġonevoli irrispettivament mis situazzjoni finanzjarja ta' dak il-li jkun. Ix-xol fuq dan iċ-ċentru kien imbeda minn amministrazzjoni preċedenti, iżda kien il-gvern prezenti li ta' l-qoddim li l-proġett bilan li anke ma jintilfux fondi. Fil-fat kien projections li kien il ma kien ħani Miljun miljon euro. Imma badna l-barri minn urnu kif jajdu, ħdimna ħafna mal-professjonisti, ħdimna ħafna mal-kontratturi, u l-lum nistu li b-sodisfazzjon kbir wasalna fej naslu. Il-segretarju parlamentari għal-Fondi Ewropej, Ian Borċ, appella biex ikunem aktar investiment f'nis li jistaw joffru din tip ta' kura. F'Diċembru tas-sena l-oħra, ċentru beda joffri servizz ta' outpatients. waqt li f'Settembru li għadda beda jirċivi l-ewwel pazjenti li kellhom -um bżonn niqattaw xi żmien taħt osservazzjoni.